Fu mochi. Fu taht isfel joa barra. Don kol la preposizjonijiet. Nistgħu ngħidu wkoll li huma propożizzjonijiet dimostrattivi. Minħabba li qed jiddemostraw, jiġifieri jindikaw post. Hemm ħafna minnhom u meta tikkombinhom ma' kelmiet oħra jkollok multitudni ta' frażijiet idiomatiċi. Pereżempju fuq tista' tuża jekk trid tgħid li xi ħadd qed jitkabbar għax qed iħossu fuq pedestal. U tista' tuża wkoll sabiex tagħti d-direzzjonijiet fuq il-lemin, fuq ix-xellug, fuq in-naħa tiegħek jew tiegħu. Tant hemm minnhom li jekk tibqa' dej, żgur tgħidu li jien fuq tiegħi jew inkella fuq ruħi. Il-prepożizzjoni fuq tista' tant iddum tgħidha li fuq moħħok tispiċċa jkollok bislila. Fuq kollox, jekk inkompli għaddej ngħid hekk, għajt li sal-aħħar ġurnata tant inkun għajjejt li din il-kantilena nispiċċa nagħmilha fuq qalbi. Din ir-rokna hija mwasla kollaborazzjoni ma' l-aqda tal-Malti tal-Università ta' Malta. U tinżel fid-lamwiet fija nmoħbija kemm mhux sabiħ li min.